Nsellem il-kull min huma qutmana, il-komunità kollha ta' Kana u dawk kollha li tissegwu anke permezz tal-internet. Llum huwa t-tielet jum tal-mixja tal-eżerċizzji mqazza. Jew nitolbu flimkien, llum nitolbu bit-talba tal-Angelus f'din is-solennità ta' tħabbira tal-mulej lill-Omna Marija. Din it-talba li hekk missirijietna u n-nanniet kienu jgħiduha 3 darbiet kuljum filgħodu f'nofsinhar u ma nżol ix-xemx. Jew għalhekk nitolbuha flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. L-Anġlu Talla ħabbar lil Marija u hija saret om bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mitinbejn, issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Hawnhi l-qaddejja tal-mulej, ħajkun minni skont kelmtek. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mitinbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. U l-Iben Talla sar bniedem u għammar fostna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mitinbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Itlob għalina qaddisa Omm Alla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Xerret mulej fi qlubna l-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu warafna li Kristu ibnek sar bniedem, bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu għas-sebħ tal-qawmin mill-imwiet bl-istess Kristu Sidna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. San Ġusepp ta' qalb safja, itlob għalina. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom, jistrieħu fil-paċi. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Fl-ewwel ġurnata li ltqajna flimkien permezz ta' dawn l-eżerċizzi, tkellimna fuq Bartimew lama u l-laqgħa tiegħu mal-mulej Ġesu. U dakinhar qedna li dak li permetta li Bartimew jiltaqa' ma' Ġesu għal fatt li kien ama u rid jara d-dawl. F'ħajti wkoll biex niltaqa' tassew mal-mulej irrid nammetti, irrid nara li jiena fqejr u li jiena għami xi kultant u għandi bżonn dawl u dawl ġdejd, id-dawl tal-mulej. Jekk jiena nħossni li nara kollox tajjeb u li ma jonqosni xejn, diffiċli li l-mulej Ġesu jista' jagħtini xi ħaġa, diffiċli għalhekk li niltaqa' miegħu. Jew inkella jekk jien naħrab mill-faqar tiegħi ma rridx narah, diffiċli niltaqa' mal-mulej. U imbagħad qedna li x'in ħaniltaqa' mal-mulej, jien ħaniltaqa' miegħu imsallab għax Bartimew baqa' mixi warah fit-triq. Ġesu kien sejjer Ġerusalemm u hemmhekk kien se jara dik il-viżjoni kbira ta' Ġesu imsallab. Il-bieraħ imbagħad għamilna pass ieħor. Tlaqna minn Bartimew ukoll mill-fatt li Bartimew biex jiltaqa' ma' Ġesu xeħet neħħa l-mantar minn fuqu qabeż fuq riġlejhu maħdejn Ġesu. Il-bieraħ tkellimna dwar l-idolatrija, dwar l-allat foloz, li xi kultant ħajjitna aħna niggranfaw, nintrabtu m'affarijiet żgħar li jtelfuni milli niltaqa' mal-mulej. Ma niltaqax miegħu għalhekk għax kont qed nadur allat oħrajn. U għedna għaliex f'ħajjitnek niffissaw fuq ħafna affarijiet u nagħtuhom importanza u alla ħares minn mis-somna u naħsbu li se jagħtuna l-ħajja, li se jsolvulna kollox meta ma jsolvulna xejn ħafna drabi. Għaliex din ħaġa? Għaliex aħna fil-ħajja tagħna nċerti, m'għandna ċertezzi ta' xejn. U din ħaġa xi kultant tant beżżana li niggranfa ma' kull ħaġa, niggranfa ma' ħafna affarijiet biex almenu nipprova jkolli ftit ċertezzi. U semmejna dak l-eżempju mill-iskrittura mqazza mill-ktib tal-Eżodu, l-eżempju tal-oġol tad-deheb.
In-nies tagħmel oġol, aħna nagħmlu oġol tad-debb, b'saħħtu, qawwi, sabiħ, ilellex, biex b'xi mod nippruvaw insolvu is-sitwazzjoni tagħna. Imma mhux dejjem insolvu anzi kważi xejn. Aħna għandna bżonn ċertezzi ikbar. U l-uniku ċertezza tagħna hija l-imħabba t'Alla u l-mulej Ġesu li rebaħ il-mewt u rebaħ id-dnub. Illum sejrin nagħmlu pass ieħor. Illum sejrin niltaqgħu ma' tnejn min-nies, ma' żewġ taħwa, Marta u Marija. U flimkien naraw ftit hekk din is-silta mill-Iskrittura x'għandha xtejdilna. Il-laqgħa ta' Ġesu ma' Marta u Marija. U nagħmlu pass ieħor fil-mixja tal-eżerċizzi flimkien. Mill-Vanġelu skont San Luqa kapitlu 10. Huma sejrin daħal fraħal u laqitu għandha waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħha fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad resqet u qaltlu mulej min tixtara kif oħti ħalliet ix-xogħol kollu fuq biss. Melejdilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabess il-mulej u qalilha Marta, Marta, inti taħseb wies u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, imma waħda hi meħtieġa. U Marija għażlet l-aħjar sehem li ma jitteħdilix. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. X'jiġri fil-Vanġelu tal-lum? Fil-Vanġelu tal-lum Ġesu imur għand il-ħbib tiegħu, Marta u Marija. Mill-Vanġelu ta' San Ġwan nafu li kellhom huhom ukoll jismu Lażru. Mid-dera Ġesu kellu ħbiberija ma' din il-familja, kienu joqogħdu Betanja qrib Ġerusalem. U allura aktarx li Ġesu x'inkien ikun Ġerusalem imbagħad kien imur hemm u joqgħod għandhom jew almenu jittawlilhom. U Ġesu jmur illum ġo din id-dar, ovvjament f'dak iż-żmien ma kienx hemm modi kif nafżaw li se naslu għand dak li jkun m'hemmx messaġġi jew mobiles, u allura immaġinaw li f'daqqa waħda jiġi Ġesu għandek ġo din id-dar. U l-problema hi li ġeneralment Ġesu ma kienx jiġi waħdu, imma dan f'daqqa waħda jiġi b'12 oħra miegħu, b'12 l-apostlu miegħu. U f'daqqa waħda ġo din id-dar jeħtlu 13 ruħ, ġo din daqsxejn ta' dar. U billi n-nies aktar x'tisma' li kien hemm Ġesu u semed diġà fuqu, u n-nies tibda ġejja għand Marta u Marija, u allura ġejjin nies oħrajn id-dar. U f'daqqa waħda ġo din id-dar hemm invażjoni ta' nies. U hemm Marta u hemm Marija. U mid-dera Marta tibda tinfixel. X'ma tinfixilx? Jiġulek daqshekk nies id-dar f'daqqa mbagħad Ġesu, kulħadd jitkellem fuqu, dan il-imgħallem, dan il-profeta kbir. U Marta ovvjament tibda tara x'se tagħmel. F'dak iż-żmien anke aħna għandna l-kultura lill-ospite, lill-mistieden, lil dak li se tilqa' d-dar tistmaħ sewwa, u Marta tibda titħabad biex lil dak li ġie għandha tistmaħ sewwa, tilqew sewwa. U allura nimmaġinawha tibda tara li kollox sew, fejn ħajoqgħod Ġesu, kif ħajamel u fejn ħajilqgħu n-nies, u mbagħad se nsajjar u nispera li nsajjar sewwa u l-ikel illum jiġini tajjeb għax marelli. Ġi Ġesu għandi u l-ikel ma jiġix tajjeb. Il-problema li Marta almenu suppost kienet isserraħ ukoll fuq l-għajnuna ta' oħta Marija. Imma din Marija x'in Ġesu ġie għadet bil-qiegħda ma' Ġesu bi kwieta u forsi mal-apostli tiegħu u għadet tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Marija kalma ma' Ġesu tisimgħu. U Marta d-dejja traxnata, marelli, kif ħallaħaq nagħmel jien. U immaġinaw ftejt din ix-xena, nimmaġinaw il-Vanġelu ma jgħid xejn, imma xi ftit jgħidha wkoll. Immaġinaw lil Marta tgħaddi minn kamra l-oħra mbagħad tagħmel xi ħoss, imbagħad tgħid kif mexxet tlaħħaq, tipprova tibgħat il-messaġġi biex Marja tiġi ftaħħa. Jew ma tiġix ftaħħa Marja, jiġi ftaħħa Ġesu u jibgħatha lil Marja, ħatejna lil Marta. Messaġġ wara ieħor mbagħad tidħol mbagħad terġa' toħroġ, imma mid-dera l-messaġġ ma kienx qed jasal. U fl-aħħar Marta taqbżilha.
U ma min teħodha ma' Ġesu. U tgħidlu, mulej m'intix tara kif oħti ħallit ix-xogħol kollu fuq ibies, mela ejdilha taqbed tagħmel xi ħaġa miegħi. Ejdilha. Almenu jekk oħti daqsxejn skantata jew għażżien, minti almenu Ġesu induna u ejdilha tiġi miegħi. Immaġinaw ma nafx tkunu fuq ix-xogħol, hemm il-boss u d-direttur jew min u kulħadd imdawwar miegħu qed jieħdu l-kafe bi kwietkom u inti taf qed jieħdu l-kafe bi kwietom u inti taf li għandek deadline, ix-xogħol kulħadd jixtieq li tlestu x-xogħol u ħadd met jgħinek u hemm ukoll id-direttur biex taxaq bi kwiet u inti fl-aħħar titħawwad u tmur tagħmel xenata. U nimmaġinaw li ma nafx kieku aħna nidu għandek raġun, ġejjin. Skużana, il-problema li Ġesu flok jibgħat lil Marija u jgħid għandek raġun, sorry Marta, morru ejja ngħinu ftejt. Flok jagħmel hekk, Ġesu jgħidilha Marta, Marta, inti taħseb wis u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, imma waħda hi meħtieġa. U Marija għażlet l-aħjar sem li ma jitteħdilix. Il-Vanġelu jiqafaw. Ma jgħidilniex kienet ir-reaction ta' Marta. Forsi għax il-Vanġelu ma jġibx kliem baxx, imma kemm il-darba l-Vanġelu jieqaf u jħallina qisu bla tweġiba biex it-tweġiba nagħtuha aħna. Xi ġara fid-dar ta' Marta u Marja llum? Fid-dar ta' Marta u Marja daħlu l-mistednin. U meta jidħol il-mistieden daħlu n-nies id-dar. U n-nies jaraw. U n-nies b'xi mod janalizzaw. Marta xi ftit daħlet f'din il-loġika li l-aħwa għandi n-nies id-dar. Xi ftit aħna nifhmuha meta jiġu l-mistednin id-dar, ikun hemm ftit ansja xi kultant, ikun hemm ftit tensjoni. In-nies hekk in-nannit tagħna kienu jsolvuha din il-ħaġa billi fid-djar tagħna ġeneralment, fid-djar tagħhom kienu jkunu djar daqsxejn ikbar milli huma tal-lum, kienu jkun hemm is-salott A u s-salott B. U ġieli kienu jkun hemm, u forsi għad hemm, u almenu f'tan-nanna tiegħi għadu hemm, kienu jkun hemm il-kċina A u l-kċina jew il-kamra tal-ikel B. F'salott A tista' toqgħod, f'salott B le, dak is-salott ma tistax tidħol fih. Dak is-salott huwa s-salott tal-arċipriet. Tal-arċipriet ta' Dberejk. F'dak is-salott jidħlu biss il-mistednin. U dak fih intom ma tistgħux toqgħodu f'salott ieħor oqgħodu, imma f'dak le. Il-kċina dik nistgħu nużaw dik ara ma tużajjiex. Kiġi xi ħadd faħat titilqew sewwa. Sewwa jara s-sufan imqatta, sewwa jara t-tapit daqsxejn bjat biżmien, le. Kemm bżonn nagħmlu l-plastik fuq l-affarijiet, basta jibqgħu sewwa. Ħalli jekk jiġi xi ħadd id-dar, nistgħu nilqgħuh sew. U jista' jgħid, ara, paċik għandu salott sorit in-nies. Ara, laqani tajjeb. Ara kemm għandu nadejf, ara kemm għandu sabiħ, kollox ġejt, kollox pulejt. Jew ma nafx meta jiġu l-mistednin jiklu d-dar. F'daqqa waħda inti tibda tiskopri li fid-dar intom u jiena għandna dvalji wkoll, ma tkunx taf qabel, imma xi jiġi l-mistiden tibda tinduna araw id-dvalja id-dar u jibdew ħerġin settijiet ta' platti u t-te fejn is-soltu neħduh ma nafx f'dik il-mag li għandek jien b'Mickey Mouse fuqha jew ma nafx, issa f'daqqa waħda għandek il-kikra u għandek imbagħad il-plattina. F'daqqa waħda l-ħalib m'għadniex nieħdu minn tal-benna imma ġol ġag. It-zokkor mhux minn ġol borza ta' zokkor imma u inti tmur tgħid imma it-zokkor fejn it-zokkor mhux tas-sol, le mhux tas-soltu tgħid. Għaliex għax ġej il-mistieden u f'daqqa waħda irid ikun kollox sew, kollox preċiż. Għaliex dan kollu minn banda għax aħna nippruvaw li nilqew lil dak li jkun xi ħaġa vera mill-isbaħ. Imma mill-banda l-oħra għax aħna nafu illi l-ħarsa tal-ieħor fuqna hija ħarsa ta' eżami. Ġo aħna nafu li meta xi ħadd iltaqa' magħna jiena irrid nagħmel l-eżami. Ħanara ngħaddejx mill-eżami tal-ħarsa tal-ieħor. U jiena din nafa għax jien xi inħares lejn xi ħadd mhux hekk. Jien xi inħares lejn xi ħadd jiena il-ħarsa tiegħi ma tantx ħarsa hekk ġentili, ma tantx ħarsa hekk taħlewwa, imma l-marelli l-ħars tiegħi
il-ħars tiegħi hu krudejl. Il-passatur tiegħi hu passatur b'toqgħod irqaq ħafna mhux lakemm tgħaddi mill-eżami tiegħi u x'inti libsa u x'mhux liebes u x'inhu jgħid u x'mhux jgħid u x'inhu jagħmel u x'mhux jagħmel u kif qed jippreżenta ruħu mhux. Jiena naf li l-ħarsa tiegħi fuq l-oħrajn, il-ħarsa tiegħi ħarsa pjuttost kifra. Il-laħwak jaqa' xi ħadd taħt il-sieni jew taħt għajnejja x'nagħmlulu. U jiena naf li kif il-ħarsa tiegħi fuq l-oħrajn hi ħarsa pjuttost eżiġenti, pjuttost qibsa, jien naf li l-ħars tal-ieħor fuqi huwa pjuttost eżiġenti u pjuttost qiebes. U allura jiena nħoss li mill-eżami tal-oħrajn irrid nipprova ngħaddi. Allura x'nagħmlu? Nuru l-aħjar faċċata li nistgħu, nippreżentaw ruħna bl-aħjar mod. Naf li d-dinja l-oħrajn jistennew xi affarijiet minn għandi, jistennew li nkun dejjem top u preċiż u l-aħjar u jien nipprova nagħmel din il-ħaġa. U jekk jiena ma nixtieqx nagħmel imma almenu nadatta ruħi, jekk jiena ma nħobbx ma nafx nilbes b'ċertu mod, imma b'xi mod nadatta ruħi biex almenu ngħaddi mill-eżami tal-ħarsa tal-oħrajn. Kontinwament f'ħajjitna, kontinwament. Għax jiena ma ngħaddejx mill-eżami tal-ħarsa tal-oħrajn nibża pereżempju li nibqa' waħdi. Nibża li tawni mill-ar, nibża li jwarbuni, nibża li ma jaċċettawnix, nibża li jekk ma ngħaddix mill-ħarsa tal-eżami tal-oħrajn, nibża li ma jħobbunix. U li dil-biża ddejjaqni, li nibqa' waħdi jiena tbeżżani, li nkun it-timbrat, l-istramp, l-żmagat jew ma nafxiex, dik li tbeżżani, iddejjaqni. Aħna nibżgħu li ma nkunux maħbuba, aħna dan l-aktar li nixtiequ li nkunu waħidna jew imwarba jew mhux milquha. Din il-ħaġa ddejjaqni. Allura jien irid ngħaddi mill-eżami. Irid nippreżenta l-aħjar faċċata dejjem. U jekk hemm bżonn nilbes maskla. Nilbes maskla biex taħbi, biex titfen il-kruwa. Il-kruwa jien ma nistax nurija lill-ieħor tiegħi, id-djufija tiegħi ma nurijiex. U jekk nurija biss fejn hu sejf. Ġeneralment id-dar. Sfortunatament nurija biss. Għaliex għax hemmhekk forsi ngħid u ejja il-mara forsi għalissa ma titlaqnejx, ir-raġel forsi għalissa ma jitlaqnejx jew drani. U hemmhekk inħoss niftit aktar sejf, imma ġeneralment ma kulħadd u xi kultant anke ġod-djar nilbes maskla biex il-kruwa ma nurijiex, għax knurija se jiġri. Biex nerġgħu nsemmu l-eżempju ta' meta jiġu l-mistednin id-dar, jekk xi ħadd u ġie forsi alla rrieda jew b'short notice, jien jekk għandi l-istorbju x'se nagħmel jien? Jekk għandi l-istorbju naqbdu kollu nixtħu f'kamra u dik il-kamra nagħlaqha għax jiena ma jistax ikun li jiġi xi ħadd għandi u jara l-istorbju jew għax imbagħad se jaħseb li jiena ma nnaddafx, li jien ma nafx inżomm l-ordni. Se jaħseb. Allura mbagħad kieġu kollok it-tfal x'tagħmel? Tgħidulhom isma' dil-kamra ara biss ma tiftħuhiex. Jew jekk jinserta ma nafx eċċezzjonijiet ikollok żewġ toilets isfel, ħadd mur tara li ma f'liema wieħed jekk jitolbuna toilet indaħlu għax dan huwa imma f'dak ara biss, dan il-ħaq naddaftu ftejt imma f'dak ara biss. Għaliex il-ħażejn l-ikraħ aħbih biex wieħed ma jarax, importanti immens. Allura nispiċċaw kontinwament nilbsu maskla għax ma taffordjax turi djufija, turi anke il-ħażen tiegħek, il-kruwa tiegħek lill-oħrajn, għax inkella ma tgħaddix mill-eżami. U t-tajba li dan l-eżami inti ma tgħidx għamiltu darba u biżżejjed, għaddejt minnu lesta u lest, imma l-eżami trid tagħmlu ta' kuljum, kontinwament, qatt mhu biżżejjed. Għax jekk illum il-bist surit in-nies mort fuq ix-xogħol u għaddejt mill-eżami li kemm ġejt pulit, jekk għada jew il-pitada tmur bl-istess ħwejjeġ, biex ħadd għaddi mill-eżami, pulit forsi għadek imma dan ma jbiddilx. Daqqa għamil x'inhu? Jekk jien bħala qalsejż ma nafx illum għamilt pritka li tinftijem u inti fimta u xi ftit ma kienetx fl-arja, u ma għadha għamilt pritka li kienet totalment fl-arja u bla sens, jiena mill-eżami tiegħek jekk għaddejt il-bieraħ imma llum ma għaddejtx. Kuljum irrid nagħmel l-eżami mill-ġdid. Kuljum irrid nagħmel l-eżami mill-ġdid. Xi ġara llum ma' Marta, Marija u Ġesu? Ġara li Marta tagħmel l-istess ma' Ġesu. Ġesu irrid nilqgħu sewwa kif ħanidher tgħid ħangħaddi mill-eżami tiegħu dan kif ħajħares lejja mbagħad tgħid jiġġudikani x'jagħmel.
U Marta tagħmel l-istess ħaġa ma' Ġesu. Ma' Ġesu tagħmel l-istess ħaġa. U aħna nistgħu ngħixu l-ħajja tal-fidi tagħna l-istess bħal Marta. Ngħixu Kristjaneżmu ta' Marta. Kristjaneżmu fejn il-laħwa jien dejjem irid ngħaddi mill-eżami ta' Ġesu. Għax Ġesu ħajġi u ħajġġudikani u ħajarani u ħajjgħid fejn hu sewa u fejn hu mhux. U allura jiena rrid quddiem Ġesu dejjem nipprova nagħmel l-aħjar li nista' mhux hekk? Ħalli nżommu kuntent. Għax dan Alla dejjem irid aktar. U għandu bżonn nidonnu, għandu bżonn is-servizz tiegħi. Immaġina ftejt Alla l-imbirek għandu bżonn li mbagħad tiegħi fuq kollox, għandu bżonn li nagħmillu xi ħaġa jien lill-Alla. Imma l-idea x'inhi trid tagħmel, trid tidher sewwa, trid tilħaq l-standards high quality għax inkella ħajilqani, ħajaċċettani. U allura ngħixu Kristjaneżmu ta' dak kollu li hu peżanti donnu huwa Kristjan. Ma jkunx peżanti, ma tix tisforza donnu mhux nisrani, mhux Kristjan. X'inhi l-problema ta' Marta? Il-problema ta' Marta u ta' Ġesu wkoll. Illi Ġesu huwa differenti. Ġesu huwa differenti u Marta m'għandunax. Marta qed iġġibruha ma' Ġesu, daqs li kieku kien ħadd ieħor imma Ġesu huwa differenti. Fis-sens li fid-dar ta' Marta daħal xi ħadd differenti imma Marta m'għandunax. Għax Ġesu ma marx għand Marta biex tagħmillu xi ħaġa imma biex hu jagħmel xi ħaġa lilha. Ġesu ma jiġix għandna biex nagħmlulu ma biex jagħtina, biex jagħti hu. Ġesu ma jħobbx lill-verżjoni tajba tiegħi biss, imma jħobb lili. Mother Teresa għandha frażi li tgħid Alla ma jfittix mhux qiegħed wara l-isplendur tagħna, imma wara l-bassezza tagħna, wara l-faqar tagħna. Alla wara dak ukoll mifxul, Alla dak ukoll irid. Din l-idea li Marelli isu irridu nagħmlulu, rridu nżommuh bi kwietu. Le ja ħasra, daħal xi ħadd differenti fid-dar ta' Marta. Imma Marta għadha m'għandunax. U ħafna drabi kapaċi ma nindunawx aħna. Li l-ħarsa ta' Ġesu hija differenti. Xi snin ilu iltqajt ma' saċerdot anzjan, kien vera anzjan. U qalli din il-ħaġa li vera laqtitni, qalli jien dal-aħħar snin biss skoprejt li Alla jħobbni dejjem u hekk kif jien. Għalli jiena dil-ħaġa qatt ma pritkawilna u lanqas pritkajta jien. Għalli ma kemm jien li skoprejta ħajt inbidlet totalment. Għaliex il-basic tal-Kristjaneżmu, x'jagħmel li tassew nisrani, mhux sempliċement li jiena nagħmel xi affarijiet. Il-basic tal-Kristjaneżmu huwa laqa mal-mulej. Laqa mal-mulej li huwa differenti mill-oħrajn. Il-basic tal-Kristjaneżmu, aħna nsara jew kemm ilna nsara aħna, mhux bil-fors li ma nafx sirna aktar tajbin jew sirt aktar ma nafx xiex, jista' jkun u fl-eċċezzjonijiet jista' jkun ħafna wkoll. Imma aħna kemm ilna nsara sirna aktar maħbubin dik iwa ħafna wkoll. Sirna aktar maħfura dik blama ħafna wkoll. Tolqotni immensament, hekk darba kien hemm intervista mal-Papa Franġisku u min qed jintervistah qallu ma minu Jorge Maria Bergoglio, minu Papa Franġisku. U Papa Franġisku ma jgħidx jiena twelidt l-Arġentina mbagħad sirt tħalt Ġeżwita dakinhar u mbagħad laħaqt isqof dakinhar u kont inħobb hekk u nagħmel hekk. Minu Jorge Maria Bergoglio jgħid żewġ kelmiet. Midneb maħfur. Midneb maħbub. Dan hu l-basic tal-Kristjaneżmu. Ta' Alla li ġi biex jagħtini u biex jieħu minn għandi. Ta' Alla li jħobbni mhux biss meta jien top quality, imma meta jien ukoll fil-faqar tiegħi. U ma dan Alla nista' nkun hekk. Ma dan Alla nista' ninżal maskla tiegħi.
U mbagħad jekk jiena nagħmel xi ħaġa lil Alla jew nagħmel xi ħaġa għal Alla, jekk jiena ħanipprova ngħix ta' nisrani, ħanamilha bi gratitudni. Ħanamilha x'tant irċivejt, tant il-qalb intmesset, illi ta' żgur li nagħmilha u nagħmilha b'ferħ. Nagħmilha mhux bitqanżih, bi-sforz, imma nagħmilha b'gost, bi gratitudni. B'dak is-sens ta' imma mulej, jien kif qatt nista' b'xi mod inħobbok lura, daqskemm tħobbni jien, kif qatt jiena nista' mpattilek, kif qatt nista' mpatti. B'dan is-sens tagħmilhom l-affarijiet tal-Alla. U jekk xi darba lil mulej donnu jitlobni xi ħaġa, jitlob ili biex lili jeħlis li jdejja miċċuċati u jagħtini xi ħaġa kbar. Hemmhekk ġieli jitlobni xi ħaġa Alla, imma biex jagħtini xi ħaġa ikbar, biex jeħlisni għal ħelsien ikbar, għal ħelsien tas-sew. Inkella, innotaw ftit, inkella il-Kristjaneżmu tagħna jekk hu biss sempliċement x'se nagħmel jien, kif se nkun eżatt jien. Xi Kristjaneżmu, kif ħanejxa ħajti? Ħanejxa li jew dejjem b'sense of guilt għax qatt ma ħajrnexxieli nkun perfett. Allura dejjem il-marelli ma rnexxilix, u mbagħad jew naqta' qalbi jew inħalli triq. Jew inkella kirnexxieli għax irnexxieli jien biċċa xogħol li għamilt jien imbagħad ħol xarek u ġib iż-żejt. Għax imbagħad jien irnexxieli, imbagħad titla' li rasi, jitla' rasi u imbagħad nibda niġġudika l kulħadd, imbagħad inħares lejn kulħadd minn fuq għal isfel, nibda s-supervja, nibda niġġudika rusa fil-qalb, ma tistax tiżbalja miegħi għax jien irnexxieli, suppost jirnexxielek int ukoll. Ħnina ta' xejn, nkun qed ngħix totalment il-kontra tal-qalb ta' Alla. Nkun qed ngħix kollox barra li nkun nisrani. Allura eżies, aħna l-ansja tal-prestazzjoni li jissa rrid ngħaddi mill-eżam ma' Ġesu dejk lesta. Ma' Ġesu lesta. Daqshekk. Jiena mill-eżami ta' Ġesu għaddejt diġà lest. U m'għandix nagħmlu darb'oħra, lest. Mill-eżami tiegħu jien għaddejt. Illi wieħed ikun nisrani qisu tgħaddi minn ħajtek qisha l-ġurnata ta' qabel l-eżami għal ġurnata ta' wara. Ma nafx tiftakrux meta intom kontu tagħmlu l-eżamijiet jew jekk intom insejtu ma forsi għandkom it-tfal u tafu qabel ċerti eżamijiet kif ikunu t-tfal, l-università pereżempju s-sixth form, l-università aktar u aktar. Tafu lejliet l-eżami kif tkun it-tifla, kif ikun it-tifel. Tafu. Aħna ma' Ġesu għaddejna ħajjitna mill-ġurnata ta' qabel l-eżami għal ġurnata ta' wara. U dak l-eżami lest. Inti. Quddiem il-ħarsa ta' Ġesu mill-eżami tiegħu għaddejt diġà. X'għamilt ma trid tagħmel xejn, għaddejt. Lest. Immaġinaw ftit pereżempju l-Vanġelu, il-laqgħa ta' Ġesu ma' Zakkew. Il-Zakkew Ġesu ma jgħidlux, isma' Zakkew, jekk inti tbiddel ħajtek u tpatti għal dak li għamilt jien allum niġi għandek. Dik ma jgħidilux. Imur taħt is-siġra tiegħu, Zakkew illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Daqshekk. U Zakkew tant fehma l-imħabba gratwita ta' Alla illi mbagħad biddel ħajtu da żgur quddiem daqshekk imħabba x'ma tibdilix ħajtek. Ġoja ħajjitna tinbidel meta l-qalb tintmess. Hija biss l-imħabba li tibdel il-ħajja, hija l-imħabba li tibdel il-ħajja. L-imħabba li tbiddel il-qalb. Naħseb intom tafu aktar minni fuq dil ħaġa. La l-isforz u la ma nafxiex l-proponiment hija l-imħabba li tbiddel il-qalb. L-imħabba li tbiddel lin-nies. U Ġesu l-istess. U Alla ħares mod ieħor għax inkella nkunu qed nimxu wara Alla differenti, ċoe wara Alla li bħall oħrajn. ċoe jekk nagħtih jagħtini, jekk bravu jħobbni.
xi kultant forsi anke n-nanniet xin jaqtaw qalbhom mit-tfal iż-żgħar, xi kultant toħroġilna din id-dawwa minn fomna. Isma' qod bravu għax inkella Ġesu ma jħobbokx. Please, tidejx. Alla ħares ngħaddu dan il-Kristjaneżmu lit-tfal. Imma x'inhi l-idea? L-idea li Ġesu bħall-oħrajn, għax aħna nafu fil-ħajja li isma' jekk tħobbni nħobbok ma tħobbnix bil-mod. Għana nafu fil-ħajja ta' kuljum illi jekk tħallas tieħu xi ħaġa ma tħallas ma tieħux. Kummerċ. Imma l-imħabba hija differenti, l-imħabba vera. L-imħabba vera hija differenti. U allura aħna rridu narfu hekk illi bil-mod il-mod ngħaddu mill-Kristjaneżmu ta' Marta. Rrid noqgħod attent, rrid nagħmilek, rrid nkun perfetta biex ngħaddi mill-eżami tiegħek. Għall-Kristjaneżmu ta' Marija. Marija x'għamlet illum? Ma għamlet xejn. Sempliċement għadet f'riġlejn Ġesu, tisimgħu. Għadet tixrob imħabbtu. Dak hu l-Kristjaneżmu. Pereżempju aħna fil-bidu tal-Quddisa x'ngħidu l-att penitenzjali u naħsbu dnubietna. Naħsbuhom biex nagħmlu ftit verità f'ħajjitna, naħsbuhom għax nixtiequ l-maħfra tal-mulej għax aħna nonqsuh. Imma ma nagħmlux hekk biss biex jisu kif tgħid nitnattfu, nkunu puri, ma nafx verġni biex imbagħad il-mulej jilqana, imma nagħmluhom biex ninduna li minkejja id-dnub tiegħi dan qed iħobbni, dan qed jiġi għandi. U allura d-don tal-mulej se jkun ħafna kbar. Għax jien naf li ma jistħoqlix, immu ġej għandi, immu iħobbni. Għalhekk fil-Vanġelu tal-lum Ġesu jgħidilha Marta, Marta, inti tinkwita wis u taħseb fuq ħafna ħwejġ, imma waħda neċessarja, waħda meħtieġa. Marija għażlet l-aħjar sem li ma jitteħdilix. L-aħjar sem li ma jitteħdilix. Mhux biss huwa l-aqwa imma ma jitteħidlekx. Għax inti taf fil-ħajja li s-sem tal-oħrajn, ċoħe il-ħarsa tal-oħrajn, trid dejjem tgħaddi mill-eżam illum u jekk għaddejt illum għadha ma tafx x'se tgħidu titterġa' tagħmlu. Dan sem li ma jieħudulek ħadd huwa l-aħjar sem li ħadd ma jista' jieħudulek. Ovvjament fil-ħajja tagħna kollha kemm aħna kellna xi esperjenza negattiva fl-imħabba, kollha kemm aħna batejna xi darba, kollha kemm aħna jew aħna għamilniha lill-oħrajn jew l-oħrajn għamluha lilna, kollha kemm aħna xi darba warrabna xi ħadd, kollha kemm aħna xi darba xi ħadd qalilna ej daqshekk, hawnhekk tasal, ħfirtlek imma issa daqshekk. Kollha kemm aħna xi darba ħassejna li xi ħadd ħabbna biss b'kundizzjoni, jekk tagħmel hekk inħobbok, kollha kemm aħna. U allura dik il-ħaġa xi kultant aħna wkoll nittrasferuha mbagħad lill-Alla u naħsbu li Alla l-istess. Naħsbu li huwa l-istess. Imma fid-dar ta' Marta daħal xi ħadd differenti. Il-problema hi li xi kultant ma nindunawx bħal Marta u nispiċċaw ma' Alla ma niltaqgħux. Għax għallem wieħed biss il-mulej Ġesu. Imma xi kultant naħsbuh bħal l-oħrajn u għalhekk ma niltaqgħux miegħu. Allura min huwa Alla lija? Min huwa Alla lija? Jekk tippermetturi sempliċement nirakkontalkom ġrajja xkejkna, ġrajja fit-tizza, imma niftehmu. Immaġinaw tifel jismu Tom ta' 8 snin illi għandu żewġ tzijiet, tzija Kelina u tzija Delina. U tzija Kelina u tzija Delina joqogħdu l-Amerika. U ta' kull sajf Kelina u Delina jiġu bil-familji tagħhom Malta għal holidays. It-tzija Kelina qabel tiġi Malta tibda taħseb se ġġib lil Tom u tara x'ħad ixtrilu xi ħwejjeġ ġodda u kemm kiber u s-sajs taż-żarbun u x'in tiġi timlih rigali u tifraħ bih u tiftakar xi ħobb u mbagħad x'in tkunaw tistiednu jmur għall-sleep over għandha tieħdu magħha l-baħar. Tom kien mifxur fuq it-tzija Kelina, kien jaf il-qalba kienet tħobbu, kien jaf. U kienet tiġi wkoll it-tzija Delina. It-tzija Delina kienet tiġi tasal id-dar, issellem lil ħuwa u x'ismu n-neput. Tom, iju kont insejt. U kemm għandu żmien? Ara, jerfaj fissa, okej, tinsa ma tagħtix iġġiblu daqsxejn ta' ċokkolata mill-airport qabel taqbad it-taxi biex ta' parsi ġibitlu xi ħaġa.
Ovvjament, Tom, l-tzija Karina kienu ħobba, tzija Delina min jafa, din ma jimpurta xejn minni, x'impurtani minna. Darba ġi sajf u darba flok ġew huma mill-Amerika, il-familja ta' Tom marret l-Amerika. Allura Tom kien mifxul. Il-laħwa, fl-aħħar ħan iltaqa' ma' tzija Karina, qed joddhom il-ħin fuq l-ajruplan ma jistax jissapporti, niżlu l-airport u xi waslu. Il-laħwa rat tzija Karina mill-bot, mar jiġri lejja, tzija Karina wasalna kemm qed nieħu gost narak. U l-airport kien hemm ukoll it-tzija Delina. U xin missier Tom ra li Tom li tzija Delina ma tax kasa ma kellemix marfu għallu Tom tagħmilix tal-istramb. Taħdaq hekk, mur fejn it-tzija Karina, mur fejn it-tzija Delina, selmilha almenu tagħmilix. U Tom biex ma jagħmilix tal-istramb u tal-maledukat għax qallu missieru mar isellem it-tzija Delina. U rajt tzija aħna wasalna. Imma daqshekk, ġol qalb ma kienx hemm. Għaliex? Għax kellu relazzjoni differenti bejn it-tzija Karina u t-tzija Delina. Allora d-domanda l-kbira hi Alla lija minnu? It-tzija Karina jew it-tzija Delina? Allu xi ħadd li huwa benefattur tiegħi li jien il-mimmi ta' għajnejh jew xi ħadd imbiet li jisu sħiħ, min huwa Alla lija? X'esperjenza għandi tiegħu? Għax jekk għandi l-esperjenza tiegħu bħalma kellu Tom ta' tzija Delina, jien l-affarijiet li se nagħmel għalih ħa nagħmilhom bi sforz, sempliċement għax hekk imdorri jew għax hekk qalli missieri għax hekk imbuttani xi ħadd għalih għax ma nafux lilu. U jien jidher li hu laqas tant interessah minni wieħed bħall-oħrajn, tzija mara bħall-oħrajn. Imma missier Tom ma kellux bżonn jimbuttaħ imur għand it-tzija Karina, ma kellux bżonn jifraħ bija li tzija Karina għax hemm relazzjoni għax it-tzija jaf li tzija tħobbu. Jaf li tzija tħobbu. Allura min huwa Alla lija? It-tzija Karina jew it-tzija Delina? Il-Kristjaneżmu tiegħi x'inhu? Kristjaneżmu bħal ta' Marta, tal-fixla, tal-isforz, tal-faċċata, kollox irid ikun preċiż u perfett għax inkella dan ħanaddi mill-eżami tiegħu mill-ħarsa ta' għajnejh Ġesu jisu jiet bħall-oħrajn, bħal dik seħbitek ta' fuq ix-xogħol jew il-boss tiegħek ma nafx jew dak li tilab miegħu il-fut ma nafx. Jew Kristjaneżmu bħal ta' Marta li tanti ċerta li Ġesu iħobba li m'għandax tagħmillu xejn għax mill-eżami tiegħu għaddit diġà. Lest. Nista' noqgħod f'riġlejh għax ċert minn imħabbtu. Jallek il-mulej jenna nagħmlu dan il-passaġġ f'ħajjitna. Il-fidi tagħna hija qabel xejn mhux se nagħmel jien imma x'jagħmel Alla għalija, x'għamel hu għalija. U nixtieq li nagħlqu flimkien billi nsemmu t-talba tal-Magnificat illum f'din is-solennità ta' Marija. Għax jekk innutaw ftejt it-talba ta' Marija x'inhi? Sempliċement din inkollu tgħid x'għamel Alla, x'għamel mhux jien x'għamiltlu. Infatti ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li ħinja. Għax is-Setani hu għamel miegħi ħwejjeġ kbar għaddejsu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu, u xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbu. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknin. Mela b'kull ġejt lil minu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Bħalma wiet lill-missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Aromna Marija. X'qed tagħmel? Qed tgħid x'għamel Alla, għax dik hija l-fidi, dik hija relazzjoni tagħna miegħu. X'għamel hu? Imbagħad il-bqija tiġi b'risposta naturali minn qalb mimlija gratitudni u tifħil lil Alla. Kif qalilna Father Noel bħal Marija ma ssibux bitqila biex noqogħdu f'riġlejh għax Alla tagħna jixbaħ lit-tzija Karina iktar mill-tzija Delina.
Grazzi lil Father Noel għal din ir-riflessjoni tal-lum, grazzi lilkom li segwejtuna minn djarkom l-appuntament tagħna għal għada fit-8 ta' filgħaxija. Il-lejl it-tajjeb.